Fost l-elementi l-aktar persistenti fil-ħrejjef, ma nistawx ma nsemmux il-maġija. Hija l-maġija li ssaħħarna wara dawn l-istejjer ta' ġganti, nani u annimali jitkellmu. U ġeneralment, hija l-maġija li twassal għal konklużjonijiet feliċi. Xita bil-qlil xaba l kulħadd għax frar fawwar tal-bidwi għandna fid-dar, fix-xahar ta' frar jinkixfu l-awar. Fix-xahar ta' frar iżra saqqi u baqqi. Isa kemm tafu qabżu l-koll, u hekk il-fqajjar għal kull mistoqsija tal-oħrajn araħ jħoll l-sienu għal tifħir u jtalla sa smawiet ix-xhur kollha. Meta ġie biex iqum talabhom xi ħaġa l-mara u t-tfal għax imsejknin bil-ġuħ. Jannar ħafidu mindil tal-ħobs, tawlu u qallu meta trid xi ħaġa għajt ifresh, itlob li tixtieq qalbek u jiġik. Meta ma tridx aktar għajt arfa. Il-mindil jintena waħdu. Il-kelma maġija oriġinarjament kienet tirreferi għal bniedem li jifforma parti mill-membru saċerdotali. Però ma' żmien il-kelma iktar kienet tirreferi għal bniedem li kapaċi jagħmel joħloq xi avvenimenti, xi xeni atmosferi affaxxinanti. Inspjegabbli wkoll għax ma tkunx taf eżatt xi jkun għaddej il-proċess u li l-bniedem kien iktar ikun kurjuż għaliha. Minn banda jekk inħarsu lejn il-ħrafa hija rakkont orali li fih hemm l-iskop li qed toħloq aspett didattiku, jiġifieri qed tipprova tgħaddi messaġġ ta' tagħlim. Issa jekk wieħed jaqbad il-maġija u jaqgħadha mal-ħrejjef tas-seħer, wieħed jara kemm hi importanti għaliex bl-element maġiku fil-ħrejjef nistgħu naraw li l-messaġġ se jintlaqa faċilment, se żżid l-interess u se żżid ukoll l-ispettaklu. Bażikament il-maġija tinqasam bejn dak il-maġija tajba l-maġija l-ħażina. Ġifieri hemmhekk tiġa naraw l-oppost. Issa, apparti minn hekk nistgħu naraw li l-maġija tista' tidher ukoll f'bidla metamorfika, jiġifieri meta karattru qed ibiddel id-dera fiżika tiegħu biex jimmanipula lil karattri oħrajn. U hemm ukoll fejn il-maġija tgħin biex tbassar dak li jkun se jiġri. Bħala karattri fil-ħrejjef tas-seħer nistgħu naraw li bħala entitajiet hemm il-protagonist u l-viljak li jagħmlu użu tajjeb mill-maġija, il-viljak li jimmanipula l-vittmi tiegħu u il-protagonista li permezz tal-għajnuna ta' karattri oħra li nistgħu nsejħulhom ajjutanti kapaċi iwettaq dak li jkun mixtieq. Fl-istess ħin fil-ħrejjef insibu wkoll karattri oħrajn, pereżempju ix-xieħaref li dan kapaċi jagħti l-erf kollu u l-passi kollha ta' xi jkun ġej għalih il-protagonist. Hemm ukoll annimali li dawn ikunu seħħithom bidla f'dera fiżika li eventwalment dawn kienu karatterizzati umani wkoll. Hemm ukoll l-għodot maġiċi li dawn jistgħu jkunu oġġetti bħal pereżempju ċurkett li meta jħoss li hemm il-periklu fil-qrib se jiswiet, jew nkella prodotti kulinari bħal pereżempju ġewża, lewża u qasna li dawn eventwalment kif tkissirhom joħroġ il-biss mill-isbaħ. Marru xi 11:nofs u la nar u la riħa u laqqas ħaġa oħra. It-tfal tal-mistednin bdew jgħidu jew aħna rridu niklu, għandna l-ġuħ li kell fejnu. Hija għandu jkun tilef rasu għal missierhom, dana ġen. Xmun ħareġ il-mindil, għedu fuq il-mejda u qal ifresh. Dan infirex u beda ġej mid-ġid. Meraq tal-fekluna tal-baħar, maqut għal-baqta, ros fil-forn, ħobs ta' smit, baqra bil-fenek ġewwa fiha. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università,
lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.